Il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili kkundannat lill-Infrastructure Malta li baqgħet għaddejja bil-proġett ta' Central Link minkejja li kien hemm appell minn diversi residenti u għaqdiet mhux governattivi. Ikkonferma dan il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta stess, l-Inġinier Frederick Azzopardi, waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar dan il-proġett. Iva, illum fil-deċiżjoni ir-rimarka l-qorti li jisma' kien ikun forsi aħjar li forsi stennejtu qabel ma tibdew minħabba li tista' tagħti jew tagħti l-impressjoni li b'xi mod kellu jkun influenzat. Fl-isfond ta' dawn il-kummenti, il-makkinarju kien għadu għaddej minn fuq il-ħamrija bil-gafef qaċtu xtieli u s-sidien tal-eliqi iħarsu lejhom bla saħħa ta' xejn. Fistqarrija grupp ta' 18 laqda u assoċjazzjonijiet ta' residenti esprimew diżappunt li l-proġett se jkompli xorta waħda wara li ġie miċħud l-appell tagħhom. Il-qorti enfasizzat li proġetti simili għandhom jiġu trattati b'aktar sensittività u li l-kundizzjonijiet tal-permess irdu jiġu osservati. Dan apparti appell biex l-awtoritajiet regolatorji josservaw b'mod strett kull fażi tal-proġett. L-NGOs iddikjaraw li huma issa se jħarsu lejn għażliet legali oħra li fadlilhom biex jipproteġu l-ambjent u l-residenti tal-inħawi. Minnaħa tiegħu il-Ministru Ian Borg qal li dawn jistgħu jagħmlu li jridu imma l-proġett se jibqa' għaddej. Jiena nħares il-qudiem iktar mill-legal challenges illi kulħadd jista' jara x'rimedji fadallu illi il-kontratturi l-ħaddiema Infrastructure Malta jibdew ma jefqux sakemm inwasslu dal-proġett.